Żewġ irġiel ta' 51 sena u 46 sena it-tnejn residenti Birżebbuġa ġew arrestati u ttieħdu l-lokab tal-Pulizija fil-Furjana għal aktar investigazzjonijiet wara li nqabdu jisirqu minn sit ta' kostruzzjoni. Fis-satin tal-ġimgħa filgħodu l-Pulizija rċevit informazzjoni dwar serqa f'sit ta' kostruzzjoni fi triq Patri Felician Grek Ħażabbar. Fil-post il-Pulizija semgħu xi ħsejjes u nnutaw movimenti suspettużi. Meta daħlu ġewwa nnutaw numru ta' bibien żgassati u bdew tfittxija f'kull sular. Malli waslu fis-sular ta' fuq sabu raġel jistaħba wara bib u ġie arrestat. Minħabba suspett li kien hemm iżjed nies ġewwa, il-Pulizija komplet bit-tfittxijiet u f'parti oħra tal-istess binja ġie arrestat it-tieni raġel li nstab jistaħba taħt xi plastik. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li ż-żewġ irġiel kienu qegħdin jagħmlu użu minn vettura li nstabet ipparkjata fi triq il-Berebiss u li minnha ġew elevati diversi għodda, wires u extensions. Il-Pulizija wettqet ukoll tfittxijiet fir-residenzi taż-żewġ arrestati u hemmhekk instabu diversi oġġetti oħra, fosthom chaser, ammont kbir ta' għodda u wires.